snin service.gov sploda. Sploda fis-sens li l-popolarità tiegħu hija waħda rikonoxxuta mill-poplu kollu. L-utilità tiegħu hija rikonoxxuta mill-poplu kollu. Meta wieħed iqis il-figuri, meta wieħed iqis il-fiduċja li hemm f'service.gov, meta wieħed iqis kemm eluf jagħmlu użu mis-service.gov, allura wieħed jinduna kemm service.gov mhux bisploda imma ġie aċċettat u ġie fdat. Dan li qed nagħmlu llum il-ftuħ ta' Uffiċċji Ċentrali ġodda huma biss il-bidu ta' dak li għad irid jiġri. Kenna l-ewwel fażi fit-tiġrid tas-servizz pubbliku, issa jmiss it-tieni fażi li tibda s-sena d-dieħla. Rajna x'għamilna tajjeb u se nibnu fuq dak it-tajjeb. Hemm bżonn li jiġi miżbur fejn hemm bżonn li jinbidel u se jkun qed jinbidel. Dik hija t-tieni fażi, t-tieni fażi li service.gov irid tkun parti minnha, irid tkun imħejji għaliha għax għandu missjoni ta' twettiq x'irid jagħmel.